Naturalment, jesha ġasta biħa dejjem ngħid illi grupp kbir ta' kantanti popolari Maltin jinaqdu kollha f'daqqa biex jikantaw kanzunetti kollha tal-Milied bil-Malti b'xejn daħadd ma tħallas. Kulħadd kulħadd volontarjat. Ekku. U dak kull ma jridu jagħmlu huwa illi jagħtu donazzjoni. Donazzjoni kollha dar tal-Providenza. Kollha dar tal-Providenza. U din hija xi ħaġa sabiħa allura aħna kull ġimgħet ikolna xi ħadd minn impossibbli nġibuhom kollha għax tant hemm kantanti illi rridu nagħmlu sena kif. Naħseb minn ħobb il-mużika Maltija, anke minn ħobb il-mużika, ma naħseb illi sidi li għandu jkollu fil-kollezzjoni tiegħu. U min iħobb jien int naħseb ma naf il-ħadd iħobb il-Milied daqshekk. Ja nissuġġerixxi lil taxxara banki morru naqra għandu ma sa recording studio. Nirringrazzjak minn qalbi ngħidlek proset ovvjament. U meta trid ejja rana ta' thank you very much.